L-ex-coach tat-tim nazzjonali Malti Tom Saint Fit talaq lejn il-Gambja wara ftehim mal-Assoċjazzjoni tal-Futbol Maltija, ftehim li kif ġer rapportat fil-gazzetta kulħadd baqa' mistur iżda se jara lil Saint Fit jitlaq lejn il-Gambja bibbujiet mimlija. Huwa kien l-ewwel għażla tal-Assoċjazzjoni biex imexxi lit-tim nazzjonali Malti u jieħu post it-Taljan Pietro Gedin. Din l-aħbar kienet ta' sorpriża għal bost antiżi fix-xena tal-futbol Malti hekk kif bosta klabbs Maltin saħħu li l-istess coach kien batilhom CV iżduma kienu rrifjutaw is-servizzi tiegħu. Wara li l-ewwel riżultati tiegħu fit-tmexxija ma wrew l-ebda bidla mwieda, l-aħħar musmar fil-qabar tal-karriera tiegħu mat-tim nazzjonali Malti ġim sammar minn rapporti f'Medja Internazzjonali li Saint Fit kien qed jur interess li jilħaq il-coach tal-Kamerun. Għalkemm huwa qal li din kienet biss fake news, l-Assoċjazzjoni tal-Futbol Malti neħħitu mit-tmexxija iżda mli jitlu wkoll bujetu. Dan għaliex biex jagħmel it-tluq prematur tiegħu bil-kwiet huwa kellu jingħata somma sostanzjali. Il-gazzetta kulħadd żvelat kif meta provat issaqsi lilu stess x'kien l-arranġament li kien hemm, huwa qal li l-ftehim huwa bejnu bejn l-Assoċjazzjoni, dan fil-waqt li żied li huwa ma jmurx jistaqsi l-ġurnalisti kemm jaqilgħu flus. Tom Saint Fit li wieħed mill-ogħla punti fil-karriera tiegħu kien meta rebaħ il-McDonald's Cup fil-Ġermanja, saħaq li issa jħares il-qudiem lejn l-avventura l-ġdida tiegħu mat-tim tal-Gambja.